Niċħat l-allegazzjonijiet infondati kollha li d-deputat nazzjonalista oġbu jikteb u ma gideb min-naħa tiegħu u allura tlabt li jittieħdu l-passi legali anke b'urġenza ħalli niddefendi l-integrità tiegħi bħala persuna wkoll fil-politika. Min qed iwedna politika b'mod ġdid, naturalment qed naraw ir-riżultat tagħha. U allura jekk il-paġna ġdida li ħadd ieħor qed iwedna hija riżultat ta' dak li qed isir ċertament mhuwiex il-mod ġdid ta' kif issir il-politika u allura qed niddefendi l-integrità tiegħi billi tieħdu l-passi legali kontra din il-mala fama u l-mod giddib li inkiteb mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi.